Il-Partit Nazzjonalista kellu bil-fors jitlob lill-NAO biex jinvestiga kif topra u kif tmexxiet il-kumpanija Malita Investment wara l-kummenti li saru minn l-ex-chairperson tal-istess kumpanija Marlene Mizzi li allegat intil politiku mill-Ministru tal-Housing Rodrigue Galdes. Ex-sostna chairperson tal-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi Derrin Karabot ftit tal-ħin wara li hu flimkien mal-membri l-oħra tal-Kumitat Graham Bencini u Mario Da Marco akkumpanjati mix-Shadow Minister Ivan Bartolo rresqu formalment talba lill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika biex jinvestiga il-każ tal-Malita. Il-Partit Nazzjonalista bil-fors li kellu jieħu l-pass anke sabiex issir investigazzjoni dwar is-sitwazzjoni finanzjarja ta' din l-entità li taqa' proprju taħt il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali. Allura, bis-saħħa li tagħtina l-liġi, it-tliet membri tal-PAC flimkien ma' Shadow Minister għas-suġġett ġejna għand l-Awditur Ġenerali fejn tlabna investigazzjoni dwar il-mod kif operat u kif tmexxiet din l-istess kumpanija. Huma jitolbu lill-Awditur Ġenerali jinvestiga kif il-Malita Investments użat fondi u wasti pubbliċi jekk sarx użu tal-finanzi b'mod kontabli, jekk intużawx il-proċeduri tal-public procurement kif suppost u jekk intużawx prattiċi ta' governanza tajba li tigarantixxi trasparenza, kontabilta u diligenza. Huma talbu wkoll lill-Awditur fir-rapport tiegħu jagħmel rakkomandazzjonijiet dwar kif soċjetajiet bħal Malita għandhom joperaw biex jevitaw sitwazzjonijiet bħal dawk allegati. Malita Investment hija kumpanija li tixtri, tiżviluppa u timmaniġġja proprjetajiet li jagħmlu parti minn proġetti importanti għal poplu Malti u għawċiru li jiswew miljuni ta' euro fosthom f'akkomodazzjonijiet soċjali. Fl-aħħar jiem l-ex-MP tal-Labor Marlene Mizzi qalet li tneħħid mill-kariga tagħha ta' chairperson ta' Malita Investment wara li din ikkonfrontat lill-Ministru Galdes dwar intħil fl-affarijiet tal-kumpanija. L-ex MP Laburista tajt ukoll li l-Ministru Rodrigue Galdes kien jiffrekwenta u joħroġ mal-kontratturi. Il-kriżi f'din il-kumpanija waslet ukoll biex iċ-chairperson eżekuttiv li kien ġie appuntat wara Marlene Mizzi spiċċa wkoll jirreżenja.